it turizmu soċjali mhux biss jgħin li dawk li għandhom tħul jew li huma żvantaġġjati fis-soċjetà ma se jkun qed jgħin destinazzjonijiet li qed jirreġistraw tnaqqis fit-turizmu kif ukoll dawk li jkunu f'perjodu tal-ow season. ħajkunu ġenerati iktar impjigi tul is-sena kollha kif ukoll jingħata appoġġ negozji sew lokali kif ukoll internazzjonali. Ekst qar il-Ministru tat-Turizmu Karmenu Vella waqt seminar dwar proġetti mnidi mill-Università ta' Malta fuq it-Turizmu Soċjali imsejjaħ Soto. Dan il-proġett huwa wieħed innovattiv li jipromovi t-turizmu soċjali bħala part integrali mit-taħriġ vokazzjonali. Il-proġett soto għandu li jipromovi t-turizmu soċjali u li jżid il-livell tarfin fuq il kunċetta ta' social tourism. Flimkien ma' Malta tieħdu sehem il-Greċja, l-Italja, il polonia u l-Romanija.